Robert Abela u Joseph Muscat qed jinsistu b'narrattiva perikoluża li taf iġġellet Malti ma' Malti. Żommu il-kalma u ibqgħu viġilanti. Sostna dan il-President Onorarju tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina meta l-ġimgħa filgħaxija kemm istieden waqt il-programm Opinjoni fuq Net Television fejn saħaq li l-Prim Ministru qiegħed lil pajjiżna f'sitwazzjoni irresponsabbli tant illi saħansitra wasal biex qabbel dan id-diskors ma' kolb ta' stat fuq il-ġudikatura. Dik allura hi sitwazzjoni perikoluża immens. Dan huwa attakk fuq id-demokrazija tagħna, u allura għalhekk naqbel ma' dal-istatement li dan huwa forma ta' kolb ta' stat fuq il-ġudikatura ta' pajjiżna u dan joħloq periklu kbir. Irrid infakkar illi Robert Abela, Joseph Muscat u l-akkolti tagħhom qegħdin jisaħħnu l-irjus. Qegħdin jindividwaw persuni, qegħdin jindividwaw lil maġistrat illi wettqed din l-inkjesta, jindividwaw lili wkoll qed jindividwaw il-ġies Nazzopardi, qed jiddeskrivuna bħala edewwa tal-poplu u qed joħolqu periklu kbir. Robert Aquilina insista li l-konklużjonijiet ta' din l-inkjesta tal-isptarijiet għandhom jiġu pubblikati hekk kif il-poplu għandu dritt ikun jaf insterax. Xi ħaġa illi anke l-Partit Nazzjonalista jinsisti dwarha biex din l-inkjesta tkun pubblika. Il-poplu Malti għandu dritt ikun jaf il-konklużjonijiet ta' din l-investigazzjoni. Għaliex għandu dritt ikun jaf daw il-persuni serquħx jew inkella le. U għasosna illi Abela għandu jifhem illi u mandu l-ebda dritt fuq l-awtorità tal-qrati, anzi insista li l-poplu għandu bżonn ikun jaf il-konklużjonijiet tal-inkjesta u l-verità qabel l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Ma nara l-ebda validità f'dali din jgħidu għalfejn għax il-maġistrata meta tikkompleta xogħla tabba toħroġ l-inkjesta. Allura meta hu żmien tajjeb x'għandha tagħmel? Iċċempel li Robert Abela tgħidlus ma m'għandekx il-birthday u xi mejn oħra ma mhux iħassarulek lilek. U x'qed jgħid Robert Abela? Qed jgħid illi jekk vera jinstab li il-partit tiegħu u daw il-persuni li kienu timexxu l-partit tiegħu u l-gvern tiegħu daw serqu ma jridx l-elettorat tiegħu isiru jafu qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew irid ikompli jitħak bihom. Aquilina stqarr illi n-narrattiva ta' Abela tinjora kwalunkwe tip ta' konklużjoni tal-inkjesta jekk tmur kontra sħabu u se jagħmilha ta' imperatur illi jiddeċiedi li jfarfar minn kull responsabbilta politika. Jiena qiegħed nara minn kliem Robert Abela illi il-mossa li hu jipprepara minn issa hija li jgħid isma' mhux billi jkun hemm l-inkjesta illi ssib li għandhom jitresqu daw il-persuni ta' hekk jiena l-imperatur Robert Abela ma nemmenx f'dawk l-akkużi, jiena li hija ma għandha tinġar l-ebda responsabilità. Robert Aquilina saħaq li d-domanda fl-aħħar mill-aħħar hija waħda jekk Joseph Muscat ta' madwaru serqux lill-poplu jew le. Joseph Muscat u sħabu serqu jew ma serqux. Kwalunkwe konsiderazzjoni oħra hija irrelevanti. U din l-inkjesta dak li ħatejdilna. Finalment huwa appella biex minkejja d-diskorsi ta' mibeda irresponsabbli u perikolus il-poplu għandu jibqa' kalm iżda viġilanti. Fl-istess ħin, irrid nagħmel appell lin-nies biex ma jaqgħux għal provokazzjoni. Qegħdin naraw illi Robert Abela u Joseph Muscat u l-akkolti tagħhom qegħdin iġibu ruħhom mod totalment perikolus u disonest. Qegħdin jitfgħu del inġust fuq il-maġistrati inkwerenti u anke fuqna tlabla din l-inkjesta u qegħdin jiżiraw il-mibeda u il-periklu. Aħjar joqgħdu attenti x'jagħmlu għaliex ħajispiċċaw iġeldu Malti ma' Malti, Maltija ma' Maltija. Aħna ħaniżguraw illi nikkontribwixxu biex tinżamm il-bonordni f'pajjiżna, però fl-istess ħin maħniex se naċċettaw illi f'pajjiżna tibqa' s-saltan jibqgħu isaltnu l-inġustizzja u l-impunità.